Aktar dettalji dwar il-jottijiet li jsorġu mal-Mol ta' Tinjem. Fil-Parlament, id-deputat mexej Laburist Angelo Farrugia talab li l-Gvern jgħid min kien responsabbli għat-tmexxija ta' Tinjem Marina għal perjodu ta' bejn Jannar 2011 u nofs Lulju 2011. Talab ukoll biex jitpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra rendikont ta' kemm tħallsu f'berting fees għal perjodu imsemmi. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru Ostingat għal bejn Jannar u Ġunju tas-sena li għaddiet il-mollijiet ta' Tinje kienu taħt it-tmexxija ta' Transport Malta u ma kien hemm l-ebda berting fees għal dan il-perjodu mingħajr ma speċifika min kien iddeċieda li s-sidien tal-jottijiet ma kellhom iħallsu xejn biex isorġu max-xatt ta' Tinje. Fl-aħħar sigħat kien żvelat kif għal xhur sħaħ is-sidien ħadu wkoll daw tal-Gvern b'xejn minn max-xatt. Ritratti ppubblikati fuq il-Gazzetta Kulħadd juru li dan l-abbuż jista' jkun qed jiswa eluf ta' euro minħabba nuqqas ta' nfurzar xieraq. Angelo Farrugia għamel sensiela ta' mistoqsijiet oħra lill-Ministru Ostingat li dwarhom l-istess Ministru ma weġibx. Fosthom dwar kemm sorġew jottijiet fl-aħħar snin u jekk jeżistix rendikont li rigward tal-ħlas għas-servizz provdut tad-dawl u ilma lis-sidien tal-jottijiet fil-Marina ta' Tinje matul l-2009 u l-2011.